It-tifkira liturġika tal-lum tagħtina lil Sant Andrija Dunglac, saċerdot u sħabu martri. Illum infakru l-117 il-martri li xerdu demmhom mal-Kristu fl-art tal-Vjetnam, fosthom is-saċerdot Andrija Dunglac. Kienu vittma ta' wieħed mislaten tal-Vjetnam li ħalef li joqtol lil dawk l-insara li ma jirfsux bżebbliħ ix-xbija tal-kurċifiss imqaddes. Is-saċerdot Andrija Dunglac irrifjuta li jagħmel dak li ried is-sultan. Kien tagħmel f'żożitu, sar katekista u mbagħad saċerdot u kiseb il-glorja tal-martirju fl-età ta' 46 sena. Bħal da saċerdot qaddis, il-martri tal-Vjetnam kienu fil-kottra tagħhom indiġeni, Vjetnamiti, imma kien hemm fosthom xi missjonarji Spanjoli u Franċiżi. 8 mill-martri kienu isfijiet, 50 saċerdoti u 59 sekulari, il-kol ġarbu mewta ħarxa u għalhekk glorjuża għall-fidi nisranija. Jixirqu fuq fomhom il-kelmiet, ma jkun qatt li niftaħru jekk mhux bis-salib tas-Sidna Ġesu Kristu. Il-predikazzjoni tas-salib għalina għal dawk li jsalvaw il-qawwa ta' Alla.